Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Nsellmilkom eżjes semmija u telespettaturi li qegħdin isseguna għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino. Jew inħossuna il-koll ma' qudin fl-imkien, fl-ispirtu u fil-verità, għaliex aħna l-koll uliet Alla l-Missier u fi Kristu aħna sirna membri ħajja fih permezz tal-mamudija li jirċevejna. U għalhekk biex din il-laqa tagħna tkun laqa tas-sew li timliena bit-tama, timlina bil-paċi fil-waqt li narfu in-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal dunubietna. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midinbin, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Luigi u Koni Sultana. Nitolbu. U Alla, kull ħnina u tieba ġejja minnek. Inti urejtna il-sawm u t-talb u loti tal-karità lil foqra jatuna qawwa kontra id-dnub. Ħares fit-tieba tiegħek l-endin l-istqarrija li taħtijietna biex aħna li l-kuxjenza tagħna ittaqqalna ikollna dejjem il-għajnuna tal-ħnina tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għarem il-ktib ta' l-Esodu. F'dak iż-żmien il-poplu qabdulaċ u gemgem kontra Mose u qal: Għalfejn tellajtna hawn mill-Eġittu biex toqtollilna lil-uliedna u lil-bejjem tagħna bilaċ? Mose għajat quddiem il-mulej u qal: X'se nagħmel lil dan il-poplu? Ftit ieħor u jħaġruni. Il-mulej qal lil Mose: Għaddi minn quddiem il-poplu u ħumijek li xjuħut mix-xjuħ ta' Izrael. Ħu fidejk il-ħatar li bih kondrabi ix-xmaranil u drabta u mur arani jiena noqgħod hemm quddiemek fuq il-blat f'Ħoreb u inti jaħbad il-blat li toħroġ minnu ilma u jixrob il-poplu. U Mose għamelek quddiem ix-xjuħ ta' Izrael u l-post semmewh Massa u Meriba għax hemm tlewmu u li Izrael u ġarbu lill-mulej meta qalu: il-mulej fostna jew le. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Salm responsorjali. Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bilena lil-mulej, ħanajtu bil-ferħ lil-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiem bana tarat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh nixtieqtu quddiemu għall-kubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna għax huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mara tiegħu u n-naċ tiegħu.
Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Mux li kontu l-lum tisimaw leħnu, la twebsux f'qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massaħ fid-deżert, meta ġarbuni u tantawni missirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. It-tieni qari mill-Ittra San Pawl Apostlu li Rumani. Ħuti, issa li aħna ġustifikati bil-fidi, għandna slim ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja li fiha qegħdin. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li għad niksbu il-glorja ta' Alla. U din it-tama ma tqarraqx bina, għax li mħabba ta' Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu li kien mogħti lilna. Mela, meta aħna konna bla saħħa, Kristu meta wasal iż-żmien li miet għal ħżiena, bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina, aħna li konna għadna midinbin. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Mulej, inti tassew is-salvatur tad-dinja, għatini l-ilma tal-ħajja biex ma jaqbadni xilaċ. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Il-glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'belt tas-Sammarija jisimha Sikar, qrib il-biċċa art li Ġakobb kien ta' lill-ibnu Ġuseppi, fejn kien hemm ukoll il-bejr ta' Ġakobb. Kien għal ħabta tas-sitt sija u Ġesu għajjien kif kien mill-mixi għad bil-qiegħda ħdejn il-bejr. U ġiet il-mara mis-Sammarija timla l-ilma. Ġesu għalilha, għatini nixrob. Id-disċipli tiegħu kienu marru l-belt jixtru x'jieklu. Il-mara mis-Sammarija qaltlu, kif inti ludi u titlob lili Sammaritana biex nagħtik tixrob? Qaltlu hekk għax il-lud ma jitħaltux mas-Sammaritani. Ġesu wieġiba, kieku kont taf id-don ta' Alla u minnu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob, kieku int kont titolbu u hu kien jagħtik ilma ħaj. Qaltlu l-mara, Sinjur, min se nġib l-ilma ħaj jekk anqas biex timla ma għandek u l-bejr huwa font? Jaqgħu int aqwa minn missierna Ġakobb li tana dan il-bejr li minnu xorob u liedu u l-imrieħel tiegħu? Weġiba Ġesu, kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jagħtih il-għaġġ, imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien għad iżjed ma jkun bil-għaġġ. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn ta' ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Qaltlu l-mara, għatini dan l-ilma, Sinjur, biex ma jaqbadnix il-għaġġ u anqas ma noqgħod ġejja u sejra hawn nimla l-ilma. Int profeta, Sinjur, milli qiegħed nara. Missirietna kienu jadoraw lill-Alla fuq din il-muntanja, imma intom tgħidu illi l-post fejn wieħed għandu jadura lill-Alla
jinsab f'Ġerusalem. Għalila Ġesu, hemm minni mara, jiġi żmien meta mhux minn din il-muntanja tadoraw lill-Missier anqas Ġerusalem, intom tadoraw lil dawk li ma tafux, aħna nadoraw lil dak li nafu, għax is-salvazzjoni ġejja mill-Lut. Imma tiġi s-sija, anzi issa hi, meta dawk li tassew jadoraw jibdew jadoraw lill-Missier fl-Ispirtu u fil-verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadorawh. Alla huwa Spirtu u dawk li jadorawh għandhom jadorawh fl-Ispirtu u fil-verità. Qaltlu l-mara, jiena naf li ġej il-Messija dak li jgħidulu Kristu. Meta jiġi jew kollox iħabbrilna. Għalila Ġesu, jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. Kien hemm ħafna Sammaritani minn dik il-belt li jemmnu f'Ġesu fuq ix-xhieda li tagħthom dik il-mara. Tant li meta ġew ħdejh bdew jitolbuh biex jibqa' magħhom. U għad hemm jumejn. Imbagħad ħafna oħrajn emmnu minħabba kliemu u lill-mara qalula issa mhux għax qedtilna int qegħdin nemmnu, imma għax aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan huwa tassew is-Salvatur tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ħafna drabi kull meta, anzi kull jum, kull meta nisimgħu il-kelma tal-Alla, aħna dejjem inwieġbu bil-kelmiet it-tifħir lilek Kristu. Għaliex għandna nfaħruh? Għax il-kelma tal-mulej li huwa jagħtina hija kelma għalina illum. Hija kelma tiegħu li qed jgħidilna illum f'dan iż-żmien partikolari li għaddejjin fih. Is-santwarju huwa vojt. Imma ma Malta għawdex. Hemm ħafna santwarji. Is-santwarju tad-dar tagħkom. U għalhekk il-mulej jisma' it-talba tagħna. Nixtieq nifqu ftit għaliex forsi mhux dejjem nagħtu widen għall-ewwel qari qabel ma ngħaddu għall-Vanġelu għaliex l-ewwel qari u l-Vanġelu huma tassew marbutin flimkien. L-ewwel qari miħut mill-ktieb tal-Esodu jgħidilna li l-poplu qabdu wilaġġ wara li ġew meħlusin mill-jasar tal-Eġittu fit-triqthom lejn is-Sinaj lejn l-Art Imqazza. Qabdu wilaġġ u beda jgemgem u jgerger kontra Mosè u jgħidlu għalfejn tellajtna hawn biex toqtol lilna lill-uliedna u lill-bejjem tagħna bilaġġ. Anke l-Vanġelu jippreżentanna lil din il-mara Sammaritana li hija wkoll għandha laġġ u tmur fil-ħdejn il-bir biex hija tixrob. Din hija il-ġrajja tagħna eżjes. Ħafna drabi aħna fl-istorja tal-ħajja tagħna l-aħfef ħaġa li tiġina hi li nibdew ingergru. Li nibdew nitkellmu ma' Alla anke b'sens ta' forsi sfiduċja fih. Forsi anke f'din iċ-ċirkostanza nistgħu aħna nibdew ukoll bil-kelmiet li qal il-poplu lil Mosè. Għalfejn ġibtna hawn biex teqridna? Għalfejn dan il-virus qed jeqret tant nies? Xi trid tgħidilna bih?
Hija domanda profonda u vera li tolqotna tassew fil-laħam il-ħaj. Anke Mosè iressaq dejn il-karba tiegħu quddiem Alla. U Alla jipprovdi l-ilma ħaj lill-poplu tiegħu. Iveżjes. Din hija l-Knisja, dan hu Kristu l-Avukat tagħna. Quddiem il-Missier huwa lest li jtaffi il-għaġġ tagħna. Imma għaġġ veru. Qegħdin ngħixu dan il-mument partikolari ejjew ma nagħmlux minnu traċedja. Imma nagħmlu minnu żmien ta' grazzja. Żmien li fih nerġgħu nirrivedu ftit il-ħajja tagħna. Kull mumenti tal-istorja, kull mumenti tradiċi li jaħkmu fuq l-umanità jiġu biex l-umanità tagħmel eżami tal-kuxjenza. Biex narfu ftit lilna nfusna u naraw tassew x'inhu l-għaġġ tagħna minn ġej. Interessanti, meta is-Sammaritana qiegħda f'dan id-dialogu ma' Ġesu. Is-Sammaritana lil Ġesu iddur lejh u tgħidu meta Ġesu jgħidilha kieku inti taf minnu dak li qiegħed ikellmek, kieku int titolbu jagħtik tixrob. Is-Sammaritana iddur lejh u tgħidlu min taħseb li int. Forsi int aqwa minn missierna Ġakob li tagħna dan il-bir li minnu xorob u liedu u l-imrieħel tiegħu. Interessanti kif l-ispjegazzjoni l-udija ta' dan il-kumment il-Lud kienu jżommu u kienu jgħaddu dan fis-sens qisu anke ta' storja biex juru lill-uliedhom kif Alla dejjem jipprovdi ma' dan il-bejl ta' Ġakob ħolqu qisha parabola oħra u li kienu jgħidu li Ġakob darba minnhom kien bilaċċu u n-naċ u l-merħla tiegħu u dan il-bir far waħdu imtela bl-ilma u xorobu u n-naċ u l-merħla tiegħu. U din il-parabola hekk sabiħa tfakkarna wkoll fil-kliem ta' Ġesu. Għax min jixrob mill-ilma li nagħtih jien ikun imfawwar u minnu joħroġ ilma ħaj. U x'inhu l-ilma ta' Ġesu li aħna il-kol kemm aħna għandna bżonn? Għandna bżonn eżjes l-imħabba tiegħu. Biex minna wkoll joħroġ dan l-ilma ħaj, l-ilma ta' imħabba vera. Ħafna drabi il-bir tagħna huwa vojt. Vojt mill-ilma imma mimli bl-egoizmu. Ejjew nitolbu l-mulej ibattal dal-egoizmu u jfawru bl-ilma ħaj, l-ilma tal-kelma tiegħu. Ejjew inħallu il-mulej ikellimna. Ejjew inħallu il-mulej ifarraġna. Ejjew inħallu il-mulej idewwi il-ġrieħi tagħna. Biex aħna wkoll nitalmu minnu indewwu il-ġrieħi ta' xulxin. Hawnhekk qed jiġuni f'moħħi it-tobba, in-nurses, tant persuni li qegħdin kontinwament kważi kważi mingħajr waqfien mingħajr serħan jitħabtu biex isibu il-fejqan għal dan il-virus li qed jaħkem lid-dinja.
ejjew il-lejla wkoll aħna nurruhom l-apprezzament tagħna billi nitolbu il-barka ta' Alla fuqhom. Ejjew aħna nitalmu wkoll biex dan iż-żmien li l-mulej qiegħed jagħtina, iż-żmien li fih qiegħed jistedinna biex nisimgħu leħnu. Għaliex forsi drajna nisimgħu ħafna ilħna u l-leħen tiegħu tlifnieh m'għadniex nisimgħuh. Taqtax qalbek. Għati widen illum. Jekk sal-bieraħ ma tajtx widen għal-mulej Ġesu, tinkwetax. Issa l-mista qed jgħidilna illum jekk tisma' leħen il-mulej twebbix qalbek għalih. Iveżjes, il-mulej il-vuċi tiegħu iwassalilna kuljum, għax kuljum irid jagħtina imħabtu. Ejjew għalhekk inkomplu din il-qudiesa billi anke mid-djarna inqimuh, nixteħtu qudiemu. Ejjew narfu li huwa l-mulej li ħalaqna għaliex huwa Alla tagħna u aħna il-poplu tiegħu u n-naċ tal-merħla tiegħu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jeħuti jeżies nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum għam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza. U teles sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li huma jum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fihom lill-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jeħuti nħossuna il-kol maqudin fl-imkien għax il-kol kemm aħna nagħmlu parti mill-ġisem mistiku ta' Kristu. Ejjew għalhekk inresqu it-talba tagħna lill-Missier li huwa għani fil-ħniena magħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja, għall-Papa, saċerdoti u dawk kollha li f'dawn iż-żminijiet qegħdin jaħdmu biex bimħabba iwaslulna l-kelma tiegħek. Għamel li aħna narfuk fil-kelma li l-Knisja twaslilna. Nitolbu. Mulej ismana. Nitolbuk mulej għal pajjiżna, għal popli kollha biex f'dan il-mument ta' prova ikun għalina mezz sabiex aħna nikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn ħutna. Ikun żmien li fih narfu tassew dak li huwa meħtieġ, dak li jimla l-qalb tal-bniedem. Nitolbu. Mulej ismana. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej biex tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li qegħdin iduru bihom kemm fl-isptarijiet kif ukoll fid-djar tagħna. Nitolbu. Mulej ismana. Id-djar tagħkom eżjes huma wkoll santwarji qaddisa. Hija l-Knisja tad-dar. Ejjew għalhekk flimkien f'dan il-mument ta' skiet li se nagħmlu
resqu intom ukoll it-talb personali tagħkom. Mulej aħna ċċana għalik, waqt li nitolbuk tilqa it-talba tagħna, imla lil qalbna bil-kelma tiegħek. Aqtalna l-għaġġ, il-għaġġ għall-paċi, għall-ħelsien, għall-libertà, il-għaġġ tal-imħabba. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art xor il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xor il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilgħal mulej bidejk is-sagrifiċċju għat tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja għazza kollha tiegħu. Taffi mulej il-korla tiegħek b'dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. U bħalma aħna qegħdin nitolbuk biex taħfrilna dunubietna, inna biex naħfru lil minnu fost ħutna u ħati għalina bi Kristu Siedna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U kif talab is-Sammaritana ta' tieħ tixrob, minnu fih niżel fija id-don tal-fidi. U wera għadċek kbir għat wemmin tagħha li kebbes fija in-nar tal-imħabba tiegħek. Għalhekk inroddulek ħajr u flimkien mal-anġli inxandru il-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis, tassew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxirta għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna l-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għad jasal żmien, issa jissija li dawk jadorawn fl-ispirtu u l-verità. Illum eżies, illum smajna leħnu, ejjew millum inġeddu ir-rieda tagħna li naduraw u nfaħru lill-Alla fi spirtu u fil-verità. U għalhekk ngħidu, missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissalna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem
U f'dan il-mument ekkażis tlobkom eżiż tal-ispettaturi biex tagħmlu miegħi din it-qarbina tax-xewqa. Fisimkom inressaq din ix-xewqa tagħkom li minħabba ċirkustanzi li qegħdin fihom ma tistgħux tirċievu il-Ġesu sagramentalment. Dan huwa l-ikbar sawn tan-nisrani. Imsajma milli nieklu il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Jew għalhekk nagħmluha flimkien u b'fidi sħiħa lil mulej Ġesu ngħidulu: Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok biex tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u inħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew noqgħodu ftit mumenti fiskiet. Ħafna drabi aħna nibżgħu noqogħdu fiskiet għax naħsbu li skiet huwa żmien moħħli, huwa żmien vojt. Iskiet eżies huwa żmien mimli bil-preżenza ta' Alla. Sant Wistin jgħidilna meta trid titlob għala il-bieb ta' qalbek. Inżel fil-fond ta' qalbek u hemmhekk f'dak il-fond inti ssib nostalġija kbira għal Alla. Ejjew noqogħdu ftit fiskiet. Ħaniltaqgħu mal-vuċi ta' Alla li hija ħajja fil-qalb tagħna. Nitolbu. Mulej, ħadna il-ran tal-ħwejjeġ tas-sema li għadhom moħbijin għal għajnejna u sa minn din l-art imtlejna bl-ikel spiritwali. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex dak li qiegħed iseħħ ġewwa fina taħt il-velu tal-misteru inwettquh b'mejjel tajba tagħna bi Kristu Siedna. Amen. Nixtieq infakkarkom li għada wkoll tistgħu issegwu l-quddiesa fuq il-YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex fit-8:30 ta' filgħodu kif ukoll quddiesa oħra fl-istess ħin fis-6:30 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Qabel ma nħallu dan is-santwarju, ejjew impoġġu il-familji tollha tagħkom
taħt il-mant ta' Omna Marija. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina bid-dinbin, issa fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina bid-dinbin, issa fis-sira tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina bid-dinbin, issa fis-sira tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Komplu għejxu fil-paċi u fl-imħabba ta' bejnietkom bil-barka ta' Alla. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Raddu ħajr lil-qalb. Infaħru lil Marija, tal-aw tal-bnedrin, naħnuna l-izbaħanja, bil-fer tal-lub safin, Marija ħanina, min qalbna li tolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlilek jinħobbuk.